naslu jisu sama l-patata tiġi bidrit l-irkoppa u kif inkunu għaw ħanamlu tepp fuq naħa u tepp in-naħa l-oħra skużawni għandi l-weights qed ninduna tard. Ħanamlu iż-żewġ saqajnek jogħġobkom. When you're ready, I am ready. Yes, please. Tlaqna, go! Roset, qed juruna wkoll Melanie u Andrea għandna anka il-bands għal min qed jagħmilhom daqsxejn iktar ta' sfida. Tajjeb, optional imma kollox jgħin fil-ħajja. Very good. Importanti nżommu l-pata tal-isfel kemm jista' jkun idealment bidrit l-irkopop. Bravi. 5 sekondi kollox. In 3, 2, 1, alright. Badna par weights, l-aħjar ikunu daqsxejn challenging mhux ħażin. Ħanamlu dak li jgħidu calf raise u nibqgħu niżlin għal squat kemm jista' jkun fil-fond. Mela, calf raise fuq ponot subajna u squat fil-fond. Andrea u Melanie qed juruna varjetà fejn l-exercise aktar jħossu aktar challenging għax għandhom il-bands. Tajjeb, roset. Bravi. Mela, għal dan partikolari għan ħanti kompari żommu daqsxejn saqajkom aktar magħluqin mingħajr ma taqa' l-band. Roset. All the way up. Roset tassew. Dejjem ħaniżlu bil-batata l-isfel kemm jista' jkun ċest il fuq żaqna soda. Qed jitlu daqsxejn anke l-bxiexel. Peress li qed inħadmu anke s-saqaj, daħħalna ftit il-bxiexel magħhom ukoll. Sewwa wisq. Ħanpoġġu l-weights qudiemna fuq il-koxox. Waqt li jiena ħajkolli jdejja kważi relax, dejjem ngħidu hekk, ħanniżilhom u qed inħokk il-ġilda bil-weights. U ħanieqaf halfway bejn l-irkoppa u l-aksa. Ħanibqa' nħares l-isfel bħalli kieku għandi ballun tat-tennis taħt geddumi u ħanerġa' nitla' bil-mod. Ċest il fuq, żaqqi soda, ħaninżel halfway u nerġa' nitla'. Tajjeb. Min għandu l-weights ħfief jista' anke jżid il-pass. Min kif għamlet tajjeb Melanie jista' jżid il-weights, iżid il-weights għax is-saqajji fil-ħwa Alla jberikom tajjeb. Proset. Infakkarkom fin-nifsijiet. Naraw qed jieħdu nifsijiet komdi. Nżommu dejjem spallejna lura, ċest il fuq u l-barra u żaqna soda. Meta ngħid żaqna soda ma jfissirx li nżommu n-nifs. Tajjeb nibqgħu nieħdu n-nifsijiet regolari. Sew. 10 seconds. In 5, 4, 3, 2, 1. Ħanniżlu l-weights bil-mod u ħanieħdu jekk jogħġob kompost. Mindu din. Ħanibqgħu bil-bend u li ħanamlu illi anka forsi nistgħu nżommu saqajna mhux kollha malart iżda fuq il-ħil. Ħaniftaħ jiena mill-irkopop sa mattin il-bend u nerġa' nagħlaq bil-mod. Ħaniftaħ kemm għandi saħħa mill-irkopop u nerġa' nagħlaq bil-mod. Bir-roset. Very good. Tajjeb. Araw li tkunu komda anka bħala resistenza ta' bands hemm resistenza differenti. Mela għandek pereżempju l-heavy, il-medium, il-light. Ta' min li jkollna minn kull varjetà għax ivarja mill-exercise li ħanamlu. U bħal kollox fil-ħajja, bħal meta l-iskola minn year 1 nitilgħu year 2. Hekk ukoll dawn l-eżerċizzji rridu naraw li pereżempju kien bdejt bil-light, biżmien tlajt għall-medium imbagħad għall-heavy. Jekk irid nibqa' nagħmel progress mill-exercise. Tajjeb l-aħħar ftit. Qabel ma nibżgħu l-exercise. In 5, 4, 3, 2, 1. Ħanieħdu pożizzjoni qisna mejda jekk jogħġobkom. Take your time għax nafli bil-bend. Daqsxejn iktar żgombru bil-Malti għandi kun jew qed inħawwad, ma nafx. Ejwa, mela idejna taħt spallejna minn hawn qisna kelb ħanamlu il-bżonnijiet tagħna u nerġgħu ninżlu. U n-naħa l-oħra. Il-kelb, mhux kien. Tajjeb, naraw li nibqgħu bidejna taħt l-ispalla u nollu s-siq kemm jista' jkun. Nħarsu l-isfel, 5 sekondi kollox. 3, 2, 1. Grazzi li kontu magħna f'dan il-5 minuti li fihom ħaddimna il-patata u s-saqajn. Niltaqgħu.